Iftaħ il-barmil tal-iskart organiku u resqu viċin. Poġġi l-platt maħmuġ fuq il-barmil. Żerżaq il-fdal tal-ikel fil-platt għal ġol barmil. Aħsel l-iskwiġi wara li tuża. Poġġi t-tab tas-sink f'postu biex tiżgura li xejn ma jaqa' fid-drejn. Poġġi kontenitur fis-sink biex tilqa l-ilma li jista' joħroġ mill-vit. Biex tneħħi l-aerator li għandek hemm waħħal, nissuġġerixxu li tuża spanner tal-qies għax ma' żmien l-aerator jista' jkun sar diffiċli biex tħollu. Naddaf il-kamin ċarruta. Waħħal l-aerator tas-sink tal-kċina li sibt fil-kit ipprovdut lilek. Iftaħ il-vit u wara li l-ilma jinżel sew fuq iż-żewġ modi ta' operat. Iċċekkja li l-vit ma jnixxix. Uża l-ilma li waqa' fil-kontenitur biex issaqqi xi pjanta. Dan il-proġett hu parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.